Aziz missier taf li kważi ma nemminx. Missierna l-enfis mewwiet inkellmek kif naf, nemmen jew ma nemminx mhux il-każ, nitkellem ma' ħadd u ħadd ma jagħti każ, inbagħti aktar ma nistax, ma niftaħ qalbi qatt ħlif miegħek u mal-pitat. Għax kull ma seħ fid-dlam jerġa' ifetx fid-dawl, jekk ma narax nibqa' nibża mid-dawl mix-xawl, nibża li niġi injorat u disrispettat, ma ntħadd ikkalkulat, iġġudikat min jaf x'jgħidu minn wara dari, il-ħajja biċċa aħba mal-aħba qas tirrispettani, melejdli kif se tarani, jekk hux ħadd biddel din il-fema, kulħadd intelligenti u ħadd ma jsolvi l-inkwiet f'problema, x'qed jiġri u x'qed isseħħ, il-ħajja komplikata minn ma eħ, trid tkun fil-għodu ssib il-grinta u tissielet mal-arloġġ, nuri tbissima finta, falsizmu bla doġġ, għax il-ħajja qatt ma fimta jekk nitilqu bla gost, għax wis probabbli m'hemmx paċi u rrid nitlaq bit-tort, għaliex jien indeċiż fuq kull deċiżjoni, għalfejn illum ħażina daw koll nsejħula ara x'kombinazzjoni, għajdli fej b'ritmu l-istess u l-flus ituk spinta, il-ħajja biċċa aħba mal-aħba qas fimta, l-istess destin fortun, min jgħix fuq il-kartun u min jgħix fl-aqwa kirja li ssejf pontun, u kull ma jagħmlu dejjem kompetizzjoni, bl-ebda salvazzjoni għax dawn moħħhom mhux sewwa, u jekk mhumiex familja jarawk bħala dewwa, u għal kull min jismani nitfa' pressjoni fuqhom, għax jien ma rridx xejn ħlief lezzjoni f'moħħkom, forsi qed noħlom għax kull ma rrid progress, għax l-iżbalji li ngħid għamilthom jien stess, u fejna fil-ħażin qatt ma jagħmilni perfett, għax il-ħajja tas-sob u l-naċċer tagħha suċċess, għax darba darbtejn ma tielet mhux se tfiq, din hija l-verità għax il-kitba l-ikbar sigriet, stampa li ngħid l-evoluzzjoni mhux f'kitba, il-ħajja trid tidrax li tistenna mhux bidla, il-makus jafeċ u jispiċċa fin-niżla, imma s-senjur jagħmel art biex il-fuq jitla', biex il-fuq jitla'. Missier, għajdli meta l-ħażen ser jispiċċa.